Id-Dipartiment li joħsib il-Widin u d-Diviżjoni tal-Manutenzjoni u t-Tindif għamlet xogħol importanti fil-Widin madwar Malta u Għawdex. Permezz ta' din il-ħidma ma kienx hemm rapport ta' ħsarat fil-Widin fl-ewwel maltempati. F'din il-ħidma tneħħew mit-tunnella ta' skart, fosthom skart domestiku u skart tal-kostruzzjoni li ntremew b'mod illegali u nbena l-quħ permezz ta' ħitan tas-sejjieħ. Waqt żjara f'wieħed mill-Widin, il-Ministru Giulia Farrugia Portelli qalet kif din il-ħidma tmur pari passu mal-proġett li tħabbar f'Lulju li għadda b'investiment ta' 17 miljun euro. Dan ifisser li b'kollox aħna stajna nikkonsolidaw il-ħidma tagħna, rajna f'dan il-wiet partikolari mhux biss il-500 siġra illi kienu qegħdin jinżeraw tul ix-xhur li għaddew, imma l-eluf ta' tunellati ta' skart li nġabru li grazzi għalhekk imbagħad kellna sitwazzjoni fejn il-Widin setgħu jiġbru iktar il-miet. Is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista spjega kif daw il-ħaddiema natfu diversi postijiet madwar Malta. Id-diversi entitajiet tagħna qed inħarsu li konna inqas waste. Issa nitolbu l-għajnuna tagħkom biex fl-aħħar mill-aħħar tiffaċilitaw ix-xogħol tagħna u fl-istess ħin ikollna Malta nħaff nisbaħ. Sal-aħħar ta' wissu inġabru 11,000 tunnella ta' skart mormi illegalment madwar il-pajjiż.